L-irtirata ħabta u sabta ta' 4 deputati nazzjonalisti minn kandidati fl-elezzjoni ġenerali għandha iżjed intriċċi minn dak li wieħed jista' jaħseb mal-ewwel daqqa ta' għajn. Sorsi mid-Dar ċentrali li tkellmu mal-Gazzetta Kulħadd sostnew kif permezz ta' ċaqliqa distrettwali ta' Beppe Fenakadami mis-7 distrett għad-9 distrett flok Kristi De Bono l-establishment nazzjonalista qed jieħu ħsieb l-interessi tiegħu. Dan billi jimmina kandidati oħra bħal Joe Giglio u Ivan Bartolo li wkoll se jikkontestaw id-9 distrett. L-istess sorsi saħħu mal-kulħadd li din iċ-ċaqliqa ta' Fenakadami se tkun qed taffettwa ħażin lil Ivan Bartolo, anke jekk fil-mira tagħha kien hemm il-kandidat ġdid nazzjonalista Joe Giglio. Bartolo wkoll ma kienx il-magħżul ta' Grek flok David Take, anke jekk kien ċedilu postu fil-Parlament biex jinħatar kap tal-Oppożizzjoni. Is-sorsi qalu li l-irtirata tal-4 deputati nazzjonalisti akkomodat iżjed lil fazzjoni tal-Blue Heroes sabiex tkompli ssaħħaħ il-pożizzjoni tagħha fl-elezzjoni ġenerali li jmiss. Fil-fatt innutaw li permezz ta' din se jkomplu jissaħħu dawk li jiffurmaw parti mir-Repubblika, nies bħal Jason Azzopardi, Kerry L'Aquilina u Beppe Fenakadami. Fazzjoni oħra li s-sorsi qalu li għandhom dritt jaħtfu lil Partit Nazzjonalista biex jiġbdu dejjem lejn xawwathom flok l-interessi tal-Partit Nazzjonalista.